Proset hemmhekk il-Amulet, żewġ kantanti tfajliet sbieħ tistgħu tiġu hawnhekk ħdejja fuq is-sufan bil-kanzunetta tagħhom Saltna fis-slim. Nisidgħu telespettaturi kollha jekk għoġbitkom dik il-kanzunetta waqt li kienu tikkantaw kien hemm in-numru ta' televoting għalhekk inħeġġukom biex iċċemplu u tivvutawlhom. Kif intom? Tajbin, grazzi. Kif kien is-sajf? Bizzi ħafna lija, dejjem xogħol imma ma ngergrux. X'taħdem mela dejjem? Jiena naħdem ġu skola tal-Ingliż, waħda mill-managers, allura sa timmaġina kemm konna xogħol. Bħalissa nimmaġin mal-istudenti u x'hekk qed Peak nimmaġina. season eżatt, konna studenti barranin jiġu biex jitalmu l-Ingliż, allura il-timetable tiegħi tkun mimlija m'għandix ċans ġifieri ta' xejn, sfortunatament. Ninsabu inqas minn ġimgħa il-bot mill-konkors kanzunetta tal-Indipendenza kif qed tippreparaw lilkom infuskom b'xi mod qed tagħmel rehearsal. Iva, rehearsals għaddejjin, ġibilhom. Fimni, pero we're enjoying it, ġifiri anka. Pittost relaxed qegħdin, maħniex daqshekk eċitati, qed nieħduha bħala esperjenza għax aħna ħbib ġifieri l-barra mix-xena, ġifieri għalina xi ħaġa ta' ħbiberija wkoll. Din hija l-ewwel darba li qed narawkom għall-konkors? Konkors Indipendenza, Iva, jiena kont ħadsem fid-duetti ieħor xi 3 snin ilu. Pero ma' Katrin l-ewwel darba. L-ewwel darba li qegħdin narawkom Iva, flimkien. Iva, flimkien bħala Amulet. Għaliex kontu f'konkorsi oħrajn flimkien. Eżatt. Kif qed taħdmu ma? Kif għaddejjin il-fatt li qegħdin żewġ nisa flimkien? Fem, ta' naqblu bħala idejat, iwa, per eżempju, niftemu, niltaqaw, nejdu ħanamlu brainstorming, idejat! Il-ktib nimlew hek. Ma toħroġ ħaġa xbejn. Le, joħroġ. joħroġ. Isna dejjem nejdu per eżempju di le ħabba fek, di aħjar ħabba fek. U isna. Tibda telimina u tara xikun eliminajna l-aħjar. sakemm spiċċajna ħadna l-ideja prinċipali ta' x'nixtieq u bdejna naħdmu fuq. Tistgħu tgħidulna dat nimmaġina għall-konkors tal-Indipendenza. Ekku. Tistgħu tgħidulna hekk xi ħaġa żgħira milli telespettaturi jistennew li jaraw? Xi ħaġa żgħira. Nistgħu ngħidu bħalma tafu hemm ħafna mużika fiha. Issa lilna meta konna qegħdin mistednin fuq il-programm tiegħek eżempju rajtuna niċċaqalqu bil-kemm għax ovvjament ma nistgħux nagħmlu sfin f'studio, però ħajkonna Mux lilna. Katrin tajba biex tiċċaqlaq, jien naqrik tariffa. Ħana Jożefina Ma magħkom. ħajkolna Zeffina, iva, ħajkolna lajnuna fuq il-palk. Provajna nżommu mat-tema tad-diska u koll, ġifiri, imma Kemm ilkom bħala duet flimkien? 5 snin? 5 snin. 2009, ma nafx ma nallimx mezz, sorry. 7 snin. Kif iddeċidejtu li tinaqdu flimkien ok, il-fatt li intom ħbieb imma kien hemm xi ħadd li ħajjarkom isma' ħejja tagħmlu tinaqdu flimkien? Le, jiena u Katrin ma minn dejjem hekk defsa f'dawn l-affarijiet. U daqqa neħdu sem f'xi play u hekk, u isna dejjem inkaxkru xulxin, isma' Katem DJ-ja, isma' Ġo hemm DJ-ja. Sfin minn kollox ipprovajna. Eżatt. Tużobkom ix-xena tal-entertainment. Ekku. U mbagħad darba minnhom qalt li jiena ħobb inkantat la anka jiena speċi. U qalt li għax ma nippruvawx niktbu xi diski f'daqqa. U kellimna lil Xan. Kellimna lil Xen u lil Alexia u ħdimna magħhom jiġifieri anka xi 6 snin ilu ġew festivals u hekk. U dis-sena qalt li isma' bidja flik ikun nerġgħu nitħajru nitfgħu id-diska. Qilha mhux idea ħażina. Ma tfakkarna Xan. Xan il-kompożitur tal-kanzunetta u Alexia Xkemri hija il-persuna li kitbet il-film. Kienu huma nissabmitjaw il-kanzunetta ġifieri ovvjament fisimkom. Eżatt. Ġejt jiena, pero għax fakkarni Xan lejlit, Katrin ħaffefejja għax ħadu ħatala l-applikazzjoni, ħaffu ejja u għax irridu nimlaw il-formuli u jiena mort relaxed, ġib il-karti, ġowen aktar relaxed minni. Issa kurzita x'inhi l-aħħar ħaġa li tagħmlu qabel ma tkantaw? Jien nippanikja ħafna. Eħe. Sitta ħatajlu isma' l-fatt li qegħdin tnejn nagħmlu xulxin nagħmlu. Vera, Katrin, biddak it-tip. Ek, tkun titti koll idea. U jiena tipo, kalma. F'kollox hekk. Issa biħaj li Fil-ħajja ġenerali hekk. Jiena nervuża ħafna bħala persuna. Ħatta vera relaxed, sissa naf li ġifieri lejliet ħankun qiegħda ħażin, ma norqodx probabbli, u dak il-ħin qabel ma nitla' fuq il-palk ħankun qiegħda interter u hekk għax jiena minni hekk. U inti? Jiena pjuttost kalma. Pero sabiħaj li mill-esperjenzi li għanna, Katrin tkun eċitata ħafna isu kwarta 10 minuti qabel. Qabel nirfsu fuq il-palk, jiena jiġini l-eċitament u Katrini. Kalma. Ġifiri,
Dawk il-momenti Imma tagħna tirreplacew niswitchaw xulxin. xejn. Ġifieri waqt li waħda tippenika l-oħra tikkalma Tikkalma. u mbagħad nbidlu l-irwol. Isma' u mbagħad waqt li tkunu qegħdin tistennew ir-riżultat. Toqgħodu flimkien ma toqgħodux flimkien għax tagħtu. Le flimkien. Mux m'għandek xans li ħanatu. Le, toqgħodu kwieti. Le. Relax kunu. Relax, Il-paniku l-eċitament qabel ma tagħmlu l-performance. Eħe, ifimni, mux għax il-rizultat ma jkunx jaffetwa, ovvjament, jekk inti ħad tidħol għal kompetizzjoni tkun tixtieq illi tipplejsja. Però naħseb Tixtieq li l-importanti. terbaħ, jiena. Żgur. Ftit tħall f'kompetizzjonijiet fajti, però jekk nidħol ħanerbaħ, nerbaħ. Eżatt, però naħseb tkun iktar eċitata li tittoħroġ tajjeb, tittati performance tajba. Allura l-eċitament iktar ikun qabel ma titla fuq il-palka xwara mbattejt issa inti tajt l-almu tiegħek so li jiġri. Allura l-eċitament eżatt qabel titla fuq il-palk. Isma' jiena nirringrazzjakom intom l-aħħar kantanti biex ngħidu hekk u nkunu hekk kalaqna il-kantanti kollha tal-konkors Kanzunetta Indipendenza. Nawguralkom għat-19 Settembru. Grazzi. Importanti li tuħdu pjaċir. Ekku. Grazzi l-kumplament tas-serata tajba. Lilek Aħna ukoll. wasalna fit-tmiem tal-programm għal Frisk qabel ma nagħlaq ma nagħmel dejjem nixtieq nirringrazzja l-sponsors tiegħi li jkunu miegħi kuljum. Ġefran Kalanza l-Xari,